Aħna flimkien ma' Infrastructure Malta norganizzaw dan il-programm li jismu it-triq tagħna. U jekk ma tkomx like fuq Infrastructure Malta, jew Għamlu kella like. fuq dan usan għafsu like fuq il-Facebook pages li huma. Ekku. U li ġara huwa għadna ejja nagħmlu kompetizzjoni, ejja nippremjaw l-iktar triq li naħsbu li kienet imżejna sabiħ. U bdejtu tivvutaw. Eżatt, u bdejtu tellaw it-toroq differenti. Badna l-iktar 5 toroq illi votajtu għalihom li kienu differenti, f'lokalitajiet differenti u tfajnjom mal-votazzjoni tagħkom. Għamiltu diversi jiem tivvutaw, daħlu il-fuq minn 2600 vot u llum daw il-5 lokalitajiet ħankun qed intuhom premju kull wieħed fil-verità għax il-5 intkom kbar, il-5 tajbin u ħaniġu fil-5 lokalitajiet. Tajjeb, il-Bonġu Bas! Issa saret il-Festa Bas! Saraw għala, sinjuri! U qabel nitilqu wkoll nixtieq nirringrazzjaw waħda l-uffiċjali, Uffiċjali tal-Transport Malta. Mela, qed noqorbu fit-triq Bernardetto ukoll san illi ġew klassifikati fil-5 post. ċanna, kif intom? Hej! Erġajna ġejna da xej zawnek. Prosit il-5 laqwa triq imżejna f'Malta, Emmu! Lix minn hawn ftit ieħor b'xi mod jew ieħor xi ħin jew ieħor ukoll ħankunu qed ngħaddu aħna għal ħdejkom tajjeb ġifieri lestu fit-triq ħanarawkom ftit. Viva Triq Dun Nikol Zammir! Konna l-ewwel triq f'Malta li bdejna. Nirringrazzja l-ġirien. Kieku ma kienx bistaħa tal-ġirien, ma sar xejn vera. Rabbiħin li ġejtu il-Kings tat-toroq Maltinis li hawnhekk, sinjuri! Għanna il-Kampella! Touching you! 1, 2, 3, 4! We can ride. Oh. Good times never seem so good. So good! Li hemm miktub fuqu it-triq tagħna 2020 tajjeb il-Kings tat-tiżjin intom. U minn għandek mill-bot ħattih il-Rudolf, mill-bot, taj. U uffiċjalment idkom il-Kings tat-tiżjien! Illum għantukom kaktus żgħira tajjeb bil-ħsieb li meta nerġgħu ngħaddu triqkom miksija bil-kaktus kbar imbagħad, all right? Ippotjawhom ġifieri għamlu ħaġa waħda ikbar għax inkella ma tikbirx. Il-kulħadd proset u ċabċipa lilkom kollha, grazzi Sur Sintko!
Grazzi lil kull min segwina, nisperaw li ħattu pjaċir b'di trasmissjoni, pero wis aktar b'daw l-attivitajiet li in-nies kollha għamlu biex iżommu in-nies ir-residenti ferħanin. Grazzi l-Infrastructure Malta tal-inizjattiva, grazzi lil kull min kellu x'jaqsam mal-biċċa xogħol, aħna minnaw nagħlqu l-kollegament.